Insellimlek Xarmejn, insellem lit-telespettaturi kollha ta' Net Television. Propju madwar siegħa ilu fetħu l-postijiet tal-votazzjoni madwar Malta u Għawdex postijiet tal-votazzjoni fejn se jsir ir-referendum il-votazzjoni għal referendum dwar il-kaċċa fir-rebbija filwaqt li f'34 lokalità fosthom l-iskola primarja ta' Ħattart fejn insabu aħna bħalissa fejn se ssir l-elezzjoni tal-kunsilli lokali. 8 postijiet tal-votazzjoni oħra jinsabu ġewwa Għawdex. Però jekk inħarsu lejn Ħattart il-lokalità fejn insabu bħalissa insibu li hawn 9315 il-persuna li huma fuq ir-reġistru elettorali, jiġifieri jistgħu jivvutaw f'din il-lokalità, madankollu 629 minnhom ma ġabrux il-vot tagħhom. Dan ifisser li madwar 6.8% ta' dawk li huma reġistrati li jistgħu jivvutaw f'din il-lokalità. Jekk wieħed iqabbel dan il-perċentwal insibu li meta wieħed iqabbel mal-2012 meta kienet saret l-aħħar elezzjoni tal-Kunsilli Lokali f'Ħattart 3.6% iktar ġabru il-vot tagħhom. Jekk inħarsu issa lejn il-kandidati li għandna fuq Ħattart, il-Partit Nazzjonalista ppreżenta 9 kandidati. Dawn huma Marisa Abela, Remigio Bartolo, Stefan Cordina, John De Bono, Alex Mangion, Herbert Messina Ferrante, Martin Musumeci, Connie Sherry u Mark Anthony Spiteri. Nagħtu ħarsissa lejn l-4 kandidati li ppreżenta l-Partit Laburista. Dawn huma Raymond Azzopardi, John P. Bonici, Etienne Ferranti u Alfred Zamit. F'din lokalità għandna wkoll kandidat fisem l-Alternattiva Demokratika li huwa Ralph Kassar, filwaqt li għandna wkoll kandidat indipendenti, jiġifieri Brady Parnis. F'dawn l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali il-Partit Nazzjonalista ppreżenta total ta' 184 kandidat, il-Partit Laburista 177 kandidat, fisem l-Alternattiva għandna 7 kandidati u għandna wkoll 9 kandidati li huma indipendenti. Infakru li l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali u tar-referendum jibqgħu għaddejjin sal-10 tal-lejla. Jiena ngħaddi lura l-linja lilek Xarmejn.